Valletta, Hamza, Zebuċ Rangers, Shane. Wissani ġu għal tiġrijiet ta' Zwiemel. Illum fil-Marsa kena programmiħor ta' tiġrijiet ta' Zwiemel, illum u sanirukom il-tiġrija numru 3 il-numru 8 bħas-soltu tal-Ewan imma dik tal-numru 6. Jikkumenta Twani Buġeja, fija kien hemm ukoll inċident li se taraw, però fortunatament ma weġġa' ħadd. Naraw it-tiġrija. Il-programm fejn hija l-tielet ħid mill-klassijiet A u B flimkien tal-Trophy du Morir u hawnhekk għandna 10 żwiemel huma pronti biex jitilqu minnha fi monti oħra biex l-ewwel 4 minnhom jikkwalifikaw għas-semifinali. Seħdu sehem hawnhekk in-numru 1 Ondin Della Voder, in-numru 2 Naldo, in-numru 3 Otello Duroland, in-numru 4 Jarnot, il-5 Obernaisen, il-6 Nord Est, il-7 Norfolk, il-8 Midalium Durija, il-9 Nirinus u finalment il-numru 10 il-Manix Dedavur. Tiġrija li qiegħda tinġara fuq distanza ta' 2100 metru u qed tara l-bidu tajjeb ta' Odin Della Voder flimkien ma' dan Naldo li jkunu l-ewwel żewġ żwiemel li tilqu verament tajjeb wara l-tluq tal-karozza. Ġifieri Odin Della Voder kif ukoll għandna lil Naldo. Imbagħad naraw ukoll il-ġiri ta' Nord Est li qed jiġri bħalissa fit-tielet pożizzjoni. Wara Nord Est imbagħad ikun imiss il-koppja Jarnot u Nirinus, imbagħad jitilgħu wkoll Manik Zedafur u Oba. U hemmhekk qed taraw ukoll ir-riżultati tat-tiġrijiet l-oħra fil-programm. Fl-ewwel tiġrija l-ewwel ġiri Karus, fit-tieni tiġrija Liberater, fit-tielet tiġrija Maxim Delaunay, raba tiġrija Negros Grand Champ, ħames tiġrija Tim Cathy, sitt tiġrija qed naraw hawnhekk, seba' tiġrija Naftal, tmien tiġrija Nemo de Bruyère, disa' tiġrija Pidemarn, l-aħħar tiġrija Orakiri. Kważi ras imbraf miegħu mbagħad jitilgħu wkoll Jarnot flimkien ma' Nord Est, imbagħad ukoll insibu koppja oħra dawn huma l-Obernaisen u Manix Dedavur. Jidher li Nirinus qed ikollu ftit ta' diffikultà hawnhekk biex jinqata' mill-komplement ta' sħabu u mbagħad ikun hemm żwiemel bħal Otello Duroland, Norfolk u Midalium Durjax. L-aħħar 1100 metru għal dawna żwiemel tal-klassijiet A u B flimkien u għandna lil Naldo li kważi hawnhekk qed inaħħaq ma' dana ż-żwiemel Odin Della Voder. Imbagħad jitilgħu il-Nord Est u Jarnot flimkien ma' Manix Dedavur u Obernaisen, Norfolk u Otello Duroland, Midalium Durjax ikompli jiġri fl-aħħar post, però ovvjament il-tiġrija ta' kompattella ħara hawnhekk kollox għadu nċertu nistgħu ngħidu l-żwiemel kollha huma raggruppati flimkien. Għall-aħħar 900 metru ta' dina t-tiġrija hawnhekk ma jitbidel xejn fl-ewwel post għandna lil Odin Della Voder, segwit minn Naldo u kif ukoll minn Nord-Est li tkompli jiġri fit-tielet pożizzjoni. Però se jibda l-attakk Obernaisen li jinqata' wkoll minn qatta tan-nof sehem ukoll l-attakk ta' Norfolk ġejn Obernaisen fil-raba' pożizzjoni qegħdin naraw ukoll il-ġiri ta' Jarnot mill-ġrid kif ukoll ta' Norfolk. Iżda huwa Obernaisen li jattakka lil dana Naldo kif ukoll lil Nord-Est jidher li Naldo qed ikollu diffikultà u għandna hemmhekk ħabta f'daqs xejkara għandna inċident hawnhekk fej huwa involut Manix Zedafur. Għandna inċident fej huwa involut il-trotter Manix Zedafur l-ex-champion, però tkompli tiġrija Odin Della Voder fuq qudiem u Nord-Est fit-tieni post u Obernaisen fit-tielet pożizzjoni u Norfolk fir-raba' post. Jidher li l-sewwieq Mario Seguna qam ukoll u jidher li m'hemm xejn grafi, però iż-żiemel għadhom maħruq hawnhekk Manix Zedafur bil-serkejn imkien stess l-attent fuq qudiem huwa Odin Della Voder. Odin Della Voder u Nord-Est u Obernaisen u Norfolk ġej fir-raba' post, però hawnhekk meta t-tiġrija waslet biex tintemm għanna il-rebħa ta' Odin Della Voder Nord-Est fit-tieni post, Obernaisen fit-tielet post u fir-raba' post jidħol iż-żiemel Norfolk. Għadha naturalment fil-programm xena sportiva tkunu tistgħu taraw it-tiġrijiet l-oħra wkoll fil-programm. Naddu issa sports ieħor fil-hockey, illum Bank of Valletta Super Cup mar